Il-Partit Laburista jilqa' l-fatt li Simon Busuttil fl-aħħar induna li l-kontijiet jistgħu jorħsu. Issa jonqos li l-kap tal-Oppożizzjoni jispjega għaliex il-Partit tiegħu fixkel u m'għamel xejn biex dan isir snin ilu kif ilu jipproponi il-Prim Ministru Joseph Muscat. Fis-stqarrija l-Partit Laburista qal li saħansitra meta Joseph Muscat kien ippropona lill Gvern Nazzjonalista x'għandu jagħmel, dan kien ivvota kontra u bil-qalb. F'intervent telefoniku li jagħmel dalgħodu fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil kompla jispikka fin-negattività tiegħu. Qal li se jkun qed jopponi bil-qawwa u bil-mezzi kollha possibbli l-iskema taċ-ċittadinanza li se jintroduċi l-Gvern bħala programm innovattiv ta' investiment. Il-Partit Laburista qal li jekk kien hemm bżonna din hija konferma li Simon Busuttil qed imexxi u se jibqa' jmexxi lill-Partit Nazzjonalista politika li topponi dejjem u akkosta kollox. Barra minn hekk il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ma jaqbilx ma' investiment ġdid u jrid jitfa' aktar piżijiet fuq il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin.